Jiena nħares lejn din il-ġurnata mhux biss bħala ġurnata ta' fer ħassilt ġudikanti ġodda. Imma għandha tkun ġurnata ta' ċelebrazzjoni storika għas-soċjetà Maltija li f'dan il-pilastru importanti tad-demokrazija tagħna illum ilħaqna biżna anzi il-51% f'dak li hija rappreżentanza tan-nisa. Meta wieħed iqis li fi ftit snin fl-2013 konna għadna biss 35% rappreżentanza femminili fuq il-bank tal-ġudikatura u llum biżna il-51%. Da jfisser kemm huwa importanti il-rieda politika. Għalda sant irid nifraħ lill-Prim Ministru u lill-Ministru ta' din ir-rieda qawwija politika li wrew biex fi ftit żmien aħna nistgħu n-nisa Maltin, is-soċjetà kollha kemm aħna nistgħu nifirħu b'dan il-pass storiku li għamilna llum. Il-kwistjoni tal-ugwaljanza bejn in-nisa u l-irġiel, ir-rappreżentanza femminili fuq il-bank tal-ġudikatura llum ta' minna wkoll f'livell tal-medja Ewropea għaliex ma konniex qegħdin inlaħqu mal-medja Ewropea, ma wkoll twaddabna fl-ambitu internazzjonali. U għaw b'mod prattiku aħna qegħdin nindirizzaw b'dan il-pass tal-lum ukoll l-Aġenda 2030 tal-Ġnus Magħquda u 17 il-mira għall-iżvilupp sostenibbli propju mira numru 5 fejn il-gvernijiet kollha tad-dinja, mexxejja kollha tad-dinja huma marbutin biex sal-2030 nilqu l-ugwaljanza. U allura din ukoll inqisha jiena bħala parti mill-impenn internazzjonali tagħna li qed mexxina biex ukoll aħna nimmiraw ħalli l-2030 tkun sena fejn aħna nkunu rreġistrajna dan li għandna bżonn nirreġistraw għall bżonnijiet tas-soċjetà Maltija. Proset tassew nawguralkom il-Prim Imħallef li diġà ħadkom fuq kelmitkom tajjeb, ġi jawgura tajjeb ukoll allura għax-xogħol importanti ġewwa l-qorti. Awguri minn qalbi, proset lill-familja.